Fil-ġimgħa li jitfakkar il-ħelsien ta' Pajjiżna, l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista selmet numru ta' simboli li jfakru ġrajiet importanti jew jimmarkaw l-identità Maltija. Immexxija mid-Deputat Prim Ministru u Deputat Mexxija l-Affarijiet tal-Parlament Chris Fern, membri tal-amministrazzjoni poġġew fjuri quddiem il-monument ta' Dunkarm fil-Furjana li jfakkar il-lingwa Maltija u l-innu nazzjonali. Tpoġġew ukoll fjuri fuq il-mafkar tas-7 Ġunju li jimmarka l-bidu tal-mixja lejn id-demokrazija parlamentari. 6 Ġunju ħajala 100 sena din is-sena minn ġara u 6 Ġunju kien wieħed mill-avvenimenti li sawwar li bena li wassal għat-twelid tal-Partit Laburista. Imma wkoll ħaġa li sawret il-poplu Malti wkoll. Tislima wkoll il-Malta Indipendenti u Malta Repubblika, żewġ rajiet importanti fil-mixja ta' Pajjiżna għall-ħelsien. Filwaqt li quddiem Kassilja l-Partit Laburista sellem il-memorja ta' Domintov, l-arkitett ta' Malta Ħilsa. Ma stanniex ma niġux quddiem il-mafkar tal-Parit Mintov illi huwa sinonimu mal-31 ta' Marzu ma' jum il-ħelsien u sinonimu ma' dik li hija Malta llum, Malta soċjali, Malta illi llum hija Malta sinjura ma' Malta wkoll li tieħu ħsieb il kulħadd. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.